Il-laptop maqbut mill-qorti tal-eks kappillan ta' Marsa Xlokk Fader Luke Seguna li qed jaffaxxa akkużi ta' frodi ma jistax jinstab fil-Kamra tal-Eżebiti tal-Qorti. L-espert tal-qorti Kit Kutajjar qal li l-Maġistrat Rachel Montebello li ġie nominat mill-qorti sabiex jeżamina l-kontenut tal-laptop, iżda meta talab lill-uffiċjal l-apparat dan ma setax jinstab. Huwa kien qed jiġed fil-kompilazzjoni tal-provi kontra Fader Luke Seguna li qed jaffaċċja akkużi ta' frodi u ħasil ta' flus. Bil-prosekuturi sostnu li qarraq mal-150 parruċjan madwar 500,000 euro fuq medda ta' 10 snin. Huwa qed jiġħad dawn l-akkużi. Waqt is-seduta, Kit Kutajjar li nħatar biex jeżamina l-kontenut tal-hard disk tal-laptop, star li fit-19 ta' Ġunju il-laptop ta' Seguna ġie esebit formalment fl-atti tal-proċeduri. Fid-29 ta' Jannar ta' din is-sena u ġie avżat li l-laptop ma setax jiġi traċċat jew misjub fl-strong room tal-qorti. Il-qorti ordnat li fis-seduta li jmiss jkun preżenti rappreżentant tas-sezzjoni esebit tal-qorti biex jispjega għaliex il-laptop ma setax jiġi traċċat. Fl-istess seduta, Rożjenna Bdilla xedet ukoll bħala accountant u kontrollur finanzjarju tal-Kurja. Hija stqarret illi meta eżaminat il-kontijiet tal-Knisja ta' Marsa Xlokk kien hemm każijiet fejn influssi fil-kontijiet kienu ferm ola medħul iddikjarat. Komplet tgħid ukoll li kien hemm diskrepanzi bejn id-depożiti u l-irċevuti maħruġa. Fuq numru ta' seduti minn Awwissu li għadda bosta parruċċjani xedu dwar ix-xogħol siwi li jagħmel Fader Luke għall-Knisja Parrokjali u ħut minn nies ta' Marsa Xlokk qalu li qed jimmissjaw l-atti ta' karità tiegħu. L-ispetturi Christopher Ellul u Lian Bonello qed imexxu l-prosekuzzjoni, assistiti mill-avukati Andrea Zammit u Ramon Bonello Sladen mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Fil-waqt li Seguna qed jiġi assistit mill-avukat Matthew Xwiereb u Alex Sherry Herrera. L-avukati Stefano Filletti u Kristina Satin qed jidhru bħala parti ċivile għall-Kurja.